L-uffiċjali tal-Pulizija fil-komunità issa jinsabu fi 43 lokalità madwar Malta u Għawdex, ekwivalenti għal aktar minn 63% tal-pajjiż. F'dawn il-lokalitajiet hemm 14 tim immexxija minn żewġ spetturi, 16 team leader, 67 uffiċjal u żewġ kontistabbli. Dawn iċ-ċifri aġġornati huma riżultat ta' estensjoni oħra ta' dan il-proġett, kif is-sibt filgħodu f'Raħal Ġdid tabru aktar lokalitajiet li fihom ir-residenti Maltin u Għawċin se jibdew jirċievu servizz ta' pulizija fil-komunità. Is-servizz li diġà jingħata f'Raħal Ġdid ġie estis f'Santa Luċija, filwaqt li se jibda jkun hemm pulizija fil-komunità fil-lokalitajiet kollha f'Għawdex, f'Ħattart, f'Ħalbalzan, f'Liklin, f'Ħallija u f'San Pawl il-Baħar. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi, Byron Camilleri, fakkar li l-kunċett tal-pulizija fil-komunità beda sentejn ilu bħala proġett pilota u r-riżultati kienu tajbin ħafna, mhux biss f'termini ta' fiduċja fil-korp imma xi servizzi li ċittadini komplew jiżdiedu. Permezz tal-community policing ridna naraw li jkun hemm kollaborazzjoni oħrajn bejn il-plejers kollha li jagħmlu il-komunità Maltija. Il-Korp tal-Pulizija flimkien mal-Kunsill Lokali, mal-Komunità Kummerċjali, mal-Għaqdiet tal-Parroċċa ma' dawk l-NGOs kollha li jaħdmu fil-lokalità. U b'dan il-mod rajna u anke riżultati jorawna li l-kollaborazzjoni waslet għal riżultati aħjar. Waslet għal aktar fiduċja, però waslet li r-residenti kollhom aktar servizz aħjar ta' sigurtà fil-komunità tagħhom. L-Ispettur Mark Cremona li jmexxi t-tim tal-Pulizija fil-komunità fin-nofsinhar ta' Malta spjega li r-residenti qed jilqgħu dan is-servizz personalizzat. Ir-residenti qed jieħdu pjaċir, aħna konna naraw il-pulizija bħala jieħu qata r-resident ma li jara l-pulizija wara biebu bis-servizz personalizzat li qed nagħtu għax ir-resident qed jifhem ukoll dak li qed nagħmlu aħna fil-lokalitajiet tagħna qed jiġi milquh ħafna. Ġifieri aħna nduru l-lokalitajiet tagħna nħabbtu l-bibien inkellmu n-nies u jieħdu pjaċir. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, Mario Fava, qal li dan il-proġett tejjeb il-kwalità tal-ħajja tar-residenti u qed jissarraf f'kuntatt aktar individwali bejn ir-residenti u l-membri tal-korp.